Biż-żieda fuq il-fuel imposta matul l-ewwel 8 xhur tas-sena kull familja daħlet fi spiża addizzjonali ta' madwar 3 € u 69 ċenteżmu fil-ġimgħa fuq petrol u diesel. Minn din iż-żieda l-Gvern qed jieħu madwar 72 ċenteżmu tal-euro aktar f'sisa minħabba żieda fit-taxxa tas-sisa matul l-2011. Fl-istess waqt il-Gvern qed jassorbi ammonti akbar ta' VAT bħala taxxa. Dan fl-opinjoni tagħna jikkonferma illi l-Gvern qed ikunu illi jimbotta l-inflazzjoni l fuq, jixpruna l-inflazzjoni u jżid l-inflazzjoni, meta l-obbligu tiegħu hu li jikkontrollah. Il-kelliem ewlieni tal-Partit Laburista Charles Mangione qal li ħadd m'għandu kontroll fuq il-prezzijiet internazzjonali iżda hemm affarijiet oħra li huma r-responsabilità tal-Gvern. Fakkar kif il-prezz ta' diesel li jintuża ħafna mill-industrija u l-operaturi kummerċjali huwa ta' 6% ogħla miż-żidiet fil-prezzijiet internazzjonali. L-aħħar żieda fil-prezzijiet tal-fuel, speċjalment petrol u diesel, għandhom ċirkustanza partikolari fis-sens illi il-prezz tad-diesel b'mod partikolari kif żdied dawn l-aħħar 8 xhur huwa aktar għoli minn kif iċċaqalqu żdiedu l-prezzijiet internazzjonali f'dan l-istess prodott. Charles Mangione qal li l-Gvern apparti li jieħu 3 ċenteżmi tal-euro sisa fuq kull litru fuel u ċenteżmu VAT qed japprofitta ruħu wkoll minn fuq dar il-familji u l-operaturi ekonomiċi għax għandu monopolju tas-suq, prattika li tmur kontra r-regoli tal-Unjoni Ewropea, tenna Mangione. Aħna bħala partit nemmnu il-Gvern għandu jkun iktar trasparenti kif jiżdiedu dawn il-prezzijiet, il-Gvern għandu r-responsabilità li jagħmel dak kollu neċessarju li jrażżan l-inflazzjoni u mhux jimbutta il fuq għax bekk biss nistgħu nsiru aktar kompetittivi, l-operaturi ekonomiċi joħolqu aktar ġid, jinvestu iktar u joħolqu aktar impjiegi.